F'pajjiżna permezz tal-kumpanija Awstraljana MGC Pharma ġie żviluppata mediċina ġdida bl-isem ta' Simetra. Din il-mediċina f'forma ta' spray tal-ħalq se tgħin persuni u pazjenti fl-isptarijiet li jbatu minn mart respiratorju fosthom dawk bil-COVID-19. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet quddiem il-binja ġdida b'investiment ta' madwar 4 miljun euro minn se tiġi manifatturata l-mediċina fejn ġie spjegat li bħalissa għaddejja riċerka klinika sabiex eventwalment Simetra tidħol fis-suq farmaceutiku. Fl-indirizz tiegħu il-fundatur ta' MGC Pharma Natif Sekef semma li kieku ma kienx għall-għajnuna li sabu mill-gvern u l-Malt Enterprise kieku l-investiment ma setax isseħ. Hawnhekk huwa tenna wkoll kif dan l-investiment se jara żieda ta' bejn 13 u 20 impjieg f'pajjiżna. Dan l-istazzjon tkellem ma' Karl Magro, il-persuna li ser tkun qed tieħu ħsieb il-manifattura u l-kwalità tal-prodott. Llum mbagħad kellna niddevelopjaw dan il-plant li huwa kollox automated li jasal ukoll biex nipproduċu madwar 24,000 vjalu kuljum. Il-prodott huwa prodott oral mucosal spray, basically ġi sprayat fil-ħalq fejn ħajbatti l-inflammazzjoni tas cytokine storm, allura jevita wkoll hospitalization minn mart bħal COVID. Hawnhekk intqal ukoll kif meta din il-mediċina mbagħad tidħol fis-suq se tiġi importata lejn pajjiżi bħall-Amerika, l-Indja u pajjiżi oħra fl-Ewropa. Il-Ministru għall-Intrapriża Mirjam Dalli qalet kif il-Malt Enterprise iffinanzjat 80% ta' dan il-proġett. Min-naħa tagħna ser inkomplu naraw li jkollna dawk l-inċentivi b'saħħithom f'posthom bħalmu dan il-każ għaliex dan l-investiment ġie grazzi wkoll għall-investment aid li saret speċifikament għal prodotti li huma relatati ma' COVID-19 għaliex wara kollox irridu li fejn ikun hemm sfida noħorġu opportunità. U MGC Pharma huwa proprju dak li għamlet. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Dejo De Battista responsabbli mill-Awtorità tal-Mediċini għal kif investimenti bħal dawn qed ikunu ta' benefiċċju għal professjonisti Maltin u Għawċin. L-ewwel ħaġa għax iġib ħafna xogħol għan-nies akademiċi tagħna hawnhekk. Ma parti hekk importanti li aħna ngarantixxu li dawn il-prodotti jkunu tal-iktar benefiċċju għal pazjenti tagħna, allura naċċertaw aċċessibilità u affordability. Intant MGC Pharma kienet ukoll l-ewwel kumpanija li manifatturat prodotti ta' kannabis mediċinali f'Malta fejn fi żmien li ġej mistennija wkoll tagħmel aktar investiment f'dan il-qasam.